Ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni fil-faċilitajiet tal-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati l-AAA tlestew b'suċċess permezz ta' skema ta' finanzjament tal-Gvern li għandha lan li tejjeb il-kundizzjonijiet tal-annimali abbandonati madwar Malta u Għawdex. Waqt żjara fuq il-post is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Alicia Buġejja Sajd flimkien mad-Direttura Trattament Xieraq tal-Annimali Joseph John Vella osservat mill-qrib ix-xogħlijiet li saru fuq il-post. Buġejja Sajd sostniet li din l-iskema tirrappreżenta pass importanti biex jissaħħaħ il-livell ta' kura u protezzjoni tal-annimali filwaqt li tipprovdi appoġġ konkret lis-santwarji li jaħdmu bla waqfin f'dan il-qasam. Bħalma konna wedna li se nkunu qegħdin ngħinu il-kull santwarju tal-annimali f'pajjiżna, illum ġejna propju ġewwa l-AAA, l-Association for Abandoned Animals, ħalli naraw l-investiment li jagħmlu permezz ta' l-għajnuna li tagħhom il-Gvern. Kull santwarju rċieva massimu ta' 10,000 euro biex jagħmel manutenzjoni meħtieġ ġewwa s-santwarji.